Huwa importanti li nżommu kuntat kontinwu man-negozji sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jħoss il-polz tal-poplu u jindirizza l-bżonnijiet tiegħu. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt żjara li jagħmel f'lukanda ewlenija fil-Furjana f'lejliet il-miliet fejn ra l-aħħar preparamenti li qed isiru mill-ħaddiema f'perjodu ferm impenjattiv għall-industrija tal-catering. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch intaqa' mal-ħaddiema u d-diriġenti tal-lukanda li l-kol spjegawlu kif bħalissa ix-xogħol ikun għaddej bla waqfien bil-għan li n-nies jingħataw l-aħjar servizz possibbli. Spjegaw ukoll li minkejja li f'dawn il-jiem ta' festi jkunu xogħol u l-bogħod mill-familji tagħhom, xogħolhom jagħtihom sodisfazzjon kbir. Matul iż-żjara Alex Borch żar ukoll il-kċina fejn ra mill-qrib l-aħħar preparamenti li għaddejjin għall-miliet. Rajna l-ħidma tagħhom speċjalment fi kċina li tkun imqasma f'diversi dipartimenti, jekkux deserti, jekkux main course, jekkux starters, fejn rajna wkoll il-ħidma tagħhom attiva biex għall-preparamenti ta' żmien il-miliet u ta' żmien l-ewwel tas-sena. U rajna l-lubija li jagħtu fil-ħidma tagħhom ġol kċina u anke l-lubija tal-ħaddiema li jaħdmu madwar il-lukanda kollha. Jiena din kienet parti mill-ħidma tal-Partit Nazzjonalista ta' fejn iridu mmorru, illi naraw li l-ħaddiema tagħna jkunu f'ambjent li jaħdmu b'mod tajjeb ħafna u li anke s-settur turistiku nkomplu nafsu fuqu u li nollu l-kwalità tat-turiżmu illi jkollna f'pajjiżna. Net News kellem ukoll ma' Daniel Mamo li huwa l-Operations Manager ta' din il-lukanda u spjegalna kif il-ħidma għall-festi tal-miliet tibda minn 6 xhur qabel bil-għan li kollox imur sew. Minn 6 xhur qabel nibdew nippreparaw il-menus, nibdew naraw il-marketing li ħankunu qegħdin nużaw it-tema tal-miliet. Mbagħad aħna ftit xi xahar qabel fil-bidu ta' Diċembru nagħmlu żewġ avvenimenti importanti għall-lukanda. L-ewwel wieħed ikun li niddekoraw u nixelu l-Christmas tree, is-siġra tal-miliet, u t-tieni wieħed huwa l-avveniment għall-karità għall-Malta Community Chest Fund fejn ikollna konkurrenza kbira ta' nies li jaqbżu jowmu u niġbru xi ħaġa tal-flus għall-Malta Community Chest Fund. Apparti minn hekk aħna issa nkunu qegħdin mimlijin, ir-ristoranti jkunu mimlijin u l-istaff hawnhekk ikun jgħid imħabbat ħafna full swing kif ngħidu jaħdmu biex naraw li kollox imur sew. Intant għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat minn sera.